F'ġurnata speċjali bħal din għandna niċċelebraw il-kisbiet tal-mara matul is-snin, iżda għandna nżommu f'moħħna fejn għadha trid tasal il-mara fil-futur. Dan kien il-qofol tal-messaġġ li twassal f'konferenza organizzata minn Life Network Foundation bl-isem il-mara illum fl-okkażjoni ta' Jum il-Mara. Waqt numru ta' diskussjonijiet li saru intqal li għalkemm sar ħafna progress fil-konfront tal-mara, xorta għadha taffaċċja ħafna sfidi fil-ħajja ta' kuljum. Barra minn hekk huwa importanti li l-liġijiet ikunu mfassla wkoll sabiex iħarsu lin-nisa. Waqt din il-konferenza l-President Emeritu Mary Louise Colero Preca appellat sabiex il-kol flimkien inkunu vuċi waħda għal dawk li jinsabu għaddejjin minn ċerti tbatijiet fosthom il-persuni l-iktar vulnerabbli, l-emigranti, kif ukoll dawk li jaffaċċjaw violenza domestika. Net News kellem mal-kap eżekuttiv ta' Life Network Foundation Miriam Xiberras li spjegat aktar għalfejn Jum il-Mara hija ġurnata importanti. Kienet opportunità sabiħa illi naraw x'ġara l-avvanzi kbar li saru anka f'pajjiżna fil-qasam tan-nisa, però wkoll naraw ukoll dawk il-gaps li għad qed jitfgħu n-nisa lura. Biex naraw kif jistgħu jiġu indirizzati kemm min-naħa ta' leġiżlazzjoni u anke nħaddmu rasna ħalli naraw kif in-nisa Maltin jistgħu jiġu iktar il qudiem. Miriam Xiberras qalet li għalkemm sar ħafna progress matul is-snin, hemm bżonn aktar kampanji edukattivi sabiex ikun hawn aktar rispett bejn in-nisa u l-irġiel, kif ukoll jonqsu l-istereotipi li sfortunatament għadhom jeżistu. Il-liġijiet u il-prevenzjoni biss mhumiex biżżejjed il għaliex kif jidher mhumiex qed jagħtu r-riżultat mixtieq, it-traċedji xorta jibqgħu jsiru, kemm hemm bżonn ta' kampanja, anke tkellimna wkoll kemm hemm bżonn kampanja kontra dak kollu li jagħmel il-mara oġġett. Suġġetti li tkellimna fuqhom huwa kif ċertu posts fuq social media, kif ċertu tipi ta' attitudnijiet anka fl-iskejjel fejn ipoġġu l-mara bħala oġġett, daw kollha huma affarijiet li l-mara ineħħula id-dinjità u mhux jagħtuha. Waqt din il-konferenza twassal messaġġ li f'jum bħal dan għandna niċċelebraw dik il-mara li żżomm bilanċ bejn il-karriera u l-familja, niċċelebraw il-mara li tikseb kull suċċess f'ħajjitha, kif ukoll niċċelebraw il-mara li tagħmel minn kollox għal uliedha.